naħseb l-ewwel memorja tiegħi tal-muska kienet il-pjanu li kellna d-dar, kelli oħti ikbar minni kienet id-doqq, u x'imkien hemm ritratt imbarazzanti ħafna tiegħi bil-ħarqa nipprova ndoqq dan imbirek pjanu. Biżmien batuni l-lezzjonijiet tal-pjanu u skoprejt xi ħaġa difett kbir fija li ma kontx inħobb indoq dak li hemm miktub fuq il-karta, imma kont inħobb nivvinta jiena. Biżmien imbagħad skoprejt li wieħed jista' jikteb l-affarijietu. Ta' 10 snin, mhux se nuża l-kelma kont nikkomponi, imma kont inħażżes fuq il-karta. L-ewwel biċċa xogħol li ktibt u ndaqqet kont sekondarja, kienet waħda minn dawn l-okkażjonijiet tal-iskola, kienet l-ewwel biċċa mużika li jiena ktibt u ndaqqet fil-pubbliku. Minn dak iż-żmien hemm l-affari oġbitni u bħajt għaddej bija. Tul daw snin kolla, skoprejt ħafna affarijiet, għajt ma ħafna nies, ħdimt ma ħafna nies differenti, kien vjaġġ fl-aħħar mill-aħħar li hija ħolma li għadni ngħix kuljum u vjaġġ li qed joħodni f'postijiet żbieħ ħafna.